Din hija l-poddata numru 604 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor. Flimkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu minn Debris, Crime, Holy u Sahar. U biex nibdew illum għandna din minn Ben Bailey. Moonlight dancing on your brown hair and time rushing on by. Goodbye, memories are these for you and me. Oh, why must we see to believe memories? Take me back to living in fantasies, 'cause you were there. Now everything's agony because you're gone. Now I'm swimming in memories that take me back to living in fantasies, 'cause you were there. Now everything's agony because you're gone. Hey, it's me again. I found an old shirt of yours and wondered if you wanted it back. Or if you wanted to leave it here just in case. I don't know. I thought I'd let you know. Just let me know, yeah? Okay. Bye. All that time I gave you, I gave away half my life. All I get in return is too many sleepless nights. Then when I fall asleep, I dream of you all alone. Wake up and wanna call you, but you never pick up the phone. All that time I gave away half my life. All I get in return is too many sleepless nights. Then when I fall asleep, ta' Ben Bailey tiftaħ il-poddata tagħna llum fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Din hija 604 f'din is-sensiela, allura hemm 603 oħra. Li ssibuhom bħal permezz ta' ToniSant.com, il-website personali tiegħi, illi fuqha issibu wkoll videos individwali għal kull waħda mis-siltiet illi għandna fil-poddata tal-lum u anke xi dettalji oħra insomma li jkollhom x'jasbu ma' din is-sensiela ta' poddati. Naddu mill-ewwel għat-tieni silta li għandillum hija mingħand DJ Debris. Ma niftakarx jekk taqqini xi ħaġa oħra tiegħu konna diġà f'din is-sensiela ta' poddati, imma din ta' Memories ta' Ben Bailey suppost tenitni noqgħod attent biex noħsib il-memorja wkoll, imma ma rnexxilix. Hawnhekk f'kollaborazzjoni flimkien ma' Martina Boticic u Marija Cini. Mingħand Debris nisimgħu Home.
Introspect, harness your scars to settle dice and tread the stars. Mek mela bil-vuċi ta' Debri u l-violin ta' Marija Ċini. U permess ta' dik il-website li semmejtilkom l-ewwel jiġifieri ToniSant.com, intom tagħmlu kuntatt miegħi u nu pjaċir immens meta nisma' minn għandkom, speċjalment meta tixdu l-attenzjoni lejn xi ħaġa oħra li kun nista' ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Min jippreferi minflok fuq ToniSant.com isibni permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram jew anke il-YouTube. Min fej din il-poddata toħroġ il-verżjoni video taħħa. Emek tistaw tamlu subscribe għal dak li joħroġ mi-channel ta' ToniSant.com fuq il-YouTube u kull darba allura li kunem poddata ġdida intom tiġu notifikati għax tkunu subscribed. Il-poddata sibu kol permezz ta' Spotify, imma parti kollox jena il-modi preferit tiegħi għal-kuntat jibqa' dejjem ToniSant.com. Il-komplement tal-poddata ta' nallum hija siltiet bil-Malti u nibdew l-ewwel minn tnejn bil-ġeneru tal-hip hop u ma jistax jonqos il-ġdida ta' crime din hija mill-ġuf sat-tebut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, kulħadd irid imut. Mill-ġuf sat-tebut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċilet għad-drittijiet mill-ġuf sat-tebut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċilet għad-drittijiet mill-ġuf sat-tebut. Toqgħod taħseb u tgħid il-kol ġejna binejk ftit pjanati u l-maġġor parti l-oħra ġew bl-isball, tfajlit taħt 18 jinqabdu tqal, irrabbu tfal u jabdu ċek ta' kull xar, ħajjithom tinbidel mill-lejl għan-nar. Issa dak li sar ma nafx kif dawk l-imsieken tfal jista' qatt ikollhom futur aħjar, għax l-edukazzjoni tibda mid-dar. L-eżempju hekk għaxkar, speċjalment mażar jipprovaw jagħmlu bħalma jaraw, jikkupjaw lil dawk li fajnejhom jidhru kbar ikolli nistqar, sejrin mill-ħażin għall-ar, dejjem deħlin ġos qaqmu dlam, sirna qisna qegħdin fil-Vietnam min maqtul boġġett li jaqtaw bil-ponta u min jolluħ bil-karozza permezz ta' bomba. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċilet għad-drittijiet mill-ġuf sat-tebut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċilet għad-drittijiet mill-ġuf sat-tebut. Paranoja mġidma familjari mnikta minħabba żopp ta' vizzju misħud, bl-inkwit ser tibat li xaħat fit-tebut, jew tispiċċa int vittma oħra ibben jew bint. Illum sirna qisna annimali naħdmu biss bl-istint, jiena mosti gburi u qatt ma mbdilt, trabbejt fil-housing estate fejn ġarrabt ħafna u tallimt
minn dak li rajt dak li għaddejt għalek kull ma ngħid huma stejjer li qatt ma nsejt li l-impejjeb u nirrima fuq il-bejt għasalla ma jaf kemm li jriq xejn ta' 16-il sena kien meta bdejt kull ma kelli fuqi investejt u issa dal-waqt nagħlaq 33 snin ta' inġustizzi fuq il-gżejjer Maltin il-ħin huwa flus iż-żmien huwa prezzjuż id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax fuq ribellus iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sa debut il-ħin huwa flus iż-żmien huwa prezzjuż id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax fuq ribellus iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sa debut ta' 16 kontri klus illum 16-il sena wara wadni antisoċjali ħafna nies bħali imsejħa kriminali dan kollu għax impejpu nikkoltivaw il-pjanti naturali għall-użu personali u mbagħad tarani ma' sħabi ġewwa taqali illum kollox inbidel xejn m'għadu bħal dari kollox sar materjali l-bib ta' veru saru rari it-taħwit sar normali il-ħobża ta' kuljum tibda tabbuża minn xħid tgħid dan il-bniedem marit jew miġnun eżatt kif iqum jerġa' jaqbad il-flixkun qabad in-niżla f'ħajtu għandu bżonn bidla u jekk jippersisti u ebbes rasu jibqa' maqbud f'din ix-xibka skur li ħajjara lil dawk li żis li jħobb l-aktar imnikta il-ħin huwa flus iż-żmien huwa prezzjuż id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax fuq ribellus iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sa debut il-ħin huwa flus iż-żmien huwa prezzjuż id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus u minn hemm u tibżax fuq ribellus iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sa debut Crime mill-mosta hemmhekk mill-ġuf sa debut. U inkomplu baktar hip-hop u morru għal dak li huwa l-parrinu tal-xena tal-hip-hop Malti ma jistax jonqos li huwa l-Hooligan. Hooli kif insibu issa bil-ġdida tiegħu hu b'vuċi tal-ħabib tagħna Carlo Borsbonaci hawnhekk f'ħafna minna tipprovdi anke narrattiva. Minant il-Hooli din hija Fatum. Illum fir-rokna tagħna esperjenzi tal-ħajja niltaqgħu ma' familja ta' 3 min nies, il-missier, l-om u l-bint. Raġel ta' 33 sena, li żewweġ f'età żgħira ta' 20, wara li ħareġ tqila lil tfajla ta' 17, waqt li kien għaddej bl-istudji tiegħu l-università. Kellu xogħol part-time, iżda ma kienx biżżejjed sabiex irabbi l-familja waqt li ikompli jistudja. Missieru kien persuna stretta ħafna u reliġjuż, u għalhekk ma ppermettix li l-wild ta' ibnu jitwieled barra miż-żwieġ. Insista li jiżżewġu. U sakemm iqumu fuq saqajhom jgħixu miegħu. It-tnejn f'età żgħira ma kellhomx triq oħra, ħlief li jaċċettaw kontra qalbhom. Steve kien tifel bil-aqal, imrobbi fir-raħal, dejjem refa salibu lil ħadd ma jindaħal, ma tfajla sewwa iltaqa' oġbitu ħareġ magħha fi ftit xhur flimkien, imħabbtu kollha tagħha, però bħalma ġieli jiġri f'kull relazzjoni waqt l-atta mħabba qatt mużaw protezzjoni l-biċċa kbira ġiet tajba, ma darba ġiet ħażina żar wisq moħħ irrieħ missa saret il-pudina. Iż-żewġu kontra qalbhom jiżdied beda rimors, marru jgħixu mommu ma' missieru kollox ta' bil-fors. Telaq l-istudju biex jaħdem full-time biex jimorru jgħixu għal rashom kuljum overtime. Ħaddu l-om xtraw appartamentu marru jgħixu fih. It-tarbija ġiet fid-dinja għal dil-koppja m'hemmx mistrieħ. L-overtime beda jonqoslu xogħol ieħor kellu jsib, kellu jinsa l-ħolma tiegħu li xi darba jsir tabib. Spejjeż low mediċini ikellu kontijiet, ma xejn ma bdew nilaħqu, il-ġlied beda jiżdied, il-mara bdiet tixba, spiċċat fittex il-ħbieb. Steve qabad jixrob għal dan qatt ma kellu ħsab. Kumpanija ħażina għaddiju l-mara u bintu xitan defes tempo sef siflu f'widintu. Għallu mantek xtambija xibmija flok għaxan jħuħ xibekien u dewaqlu naqra koka. Kienet kella biss 19 sena. Kienet sena jifsal din id-daqxin ta' tfajla li 50 xhur sabet dik li ħasbet li se tkun li mħabba ta' ħajjita. Bdiet taħdem, ħarġet ila u kif koll iż-żewġet. Li Steve kienet tħobbu, tal-inqas dak li kienet taħseb. Meta żewġu kellha 700 sena li jmorru jgħixu flimkien u tgħix il-ħolma li kellha minn meta kienet tifla żgħira li tkattar familja flimkien mal-prinċep tagħha. Wara kollox, bħal kull tifla ta' dik l-età. Ir-riżulta mhux tal-li ma ġarax hekk, tal-li ġie kollox f'daqqa u ħassitha ma tiflaħx għal dan il-piż kollu. B'qalba maqtuwa u pariri minn għand dawk li sejjaħ ħbieb iddejqet. U
ħadet deċiżjoni. Meta qalqet 18 kulħadd jafa tifla sewwa qatt ma tmur imkien l-erna tagħha toqgħod ġewwa. Omma ġella toħroġ biex forsi ssibna mrad. Kienet tajdilha li għalissa ma trid il-ħadd. Ta' 19 sabet xogħol bdiet tagħmilha man-nies. Titqaċċat lil biss u toħroġ bla qies. Il-ħbieb il-ġodda tagħha bħala kienu moħħ ir-riħ. Iltaqat ma' Steve u telqithom minnu fih. Mela, dak li ġara wara ta' fuq. Inkompli fejn ħallejt fejn ma setawx jieħdu r-ruħ. It-tifla bdiet tikber u omma bdiet tara żejda min jaf kemm klim ħażin qaltilha u xtaqitha mejta jgħidilha li hi missiera f'ħajjitha l-ikbar kanna mbagħad titlaq il-barra u t-tifla tibki għand in-nanna. Diela u irġa' tojlitu tiżabel mal-bar tagħmel sa fil-għodu barra u ġieli ma tmurx lura d-dar. Ridet tissepara ma tifla ma rriditiex. Steve il-pronta ċetta tifla mija u ma jridiex. L-appartament imbieħ għax kien għadu kollu dejn fil-libsaqa fuq rashom biżdissa spiċċaw b'xejn. Dakinhar iċċelebrat ħassieta li kien ħaqqa. Aħna saqet il-karozza ħabtet u mitet mad-daqqa. Steve sar jaf ftakar għal dak li ħadem qabel. Għada sabu lilu wkoll ġewwa kamra ma' ħabel. Għadda ftit ta' żmien u t-tifla bdiet titfarfar ġmiela. Wara dak li ġara spiċċat tgħix man-nanniet. Għalkemm kienu jħobbuha qisha binthom, kienu jkollhom ħafna differenzi bejniethom għax ma kinux jaqblu fi ħsieb. Tant illi kull ma jgħidula tagħmel hi tagħmlu bil-kontra. Mill-ftit li setgħu qatt ma naqsuha minn xejn. In-nannu paga waħda ma kienx jiflaħ għal ċertu kapriċċi u hi bejn nejra sħaba u bejn tisħet xortija kienet ħoss rabja qawwija tikber kuljum. Sama fl-aħħar, il-vulkan ma kellux fejn jiġma aktar u sbroffa. Sħaba tal-iskola jippoljaw u jajruha. Isemmula ġenituri kemm il-darba sawtuha. Qabel torqod kienet titlob biex l-għada ma tqumx. Kienet tajlu Ġesu Kristu ħudni ħdejk id-dumx. L-iskola saret torbot bida qastil tmiss il-binna. Kumpanija qabdet fittex biss lil dawk akbar minna. Ħobb sabet il-wers u ħbib dik il-qalb imdebba kienet kellha 12 lanqas biss saret ġebba. Fuq wieħed minnhom spiċċat infissat 10 snin ikbar minna rispett mandu lejħat. Ħammija biex xejn u spiċċa raqad magħha blaħniena nessaħħa mill-verġinità tagħha. Ħeddida sawwata u abbużaħħa bla toġġ. Fl-aħħar innexxilha taħrab sabet kellha appoġġ. Illum il-ġurnata dik it-tifla kibret. Waqt li qalt li din l-istorja jnejja deru qatt ma kitbet. Fatu memmek mela minant il-ħuli. U flok ngħidilkom ħafna dwar din tajb hawnhekk illi norbtu wkoll ma' l-M3P, il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt minant il-Multimedia Memory Preservation, illi sembuħ regolarment dan ukoll f'din is-sensiela ta' poddati għax fil-verità hemmhekk huwa fejn inżommu dak li huwa għaddej aktar milli permezz ta' ToniSant.com għalkemm isemmilkom ToniSant.com. Fil-verità ToniSant.com huwa mimli links għal m3p.com.mt il-Malta Music Memory Project minant il-Multimedia Memory Preservation. Hemmhekk insibu pereżempju illi għadu kemm ħareġ album ġdid is-Saħar. Din id-darba l-album tiegħu jismu Tiġrif tal-ġnus, minnu s-silta li se nisimgħu jisimha 1000 urrija għal 1000 mejjed f'Mid Qamar.
Kantazzjonijiet hemmhekk tas-Saħħar u l-Elf u r-Real Elf Mejjed f'Mit Qamar mill-album il-ġdid tiegħu li jismu Tiġrif tal-Ġnus, aħna ġejna f'tmiem ta' podda toħra fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra nfakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com, ħudu ħsieb tagħkom infuskom u minn qalbi nawguralkom is-saħħa.